It-tradizzjoni tal-familja li kull ġuvni jservi fl-Armata Ingliża waslet lil Malti mwieled l-Ingilterra Mark James li jservi għal 8 snin fl-Armata Ingliża. James serva fl-Irlanda ta' fuq, fl-Iraq u fil-Bosnja fejn hemmhekk għadda minn esperjenzi li bqgħu miegħu tul ħajtu. Qasam magħna kif wara t-taħriġ bażiku ta' 28 ġurnata li kull soldat irid jgħaddi minnu sab ruħu mill-ewwel fl-Irlanda ta' fuq fejn hemmhekk beda jaqdi dmirijietu bħala soldat Ingliż. Ma tantx dam hemmhekk għaliex ftit wara sab ruħu fil-battalja tal-Iraq fl-operazzjoni Telic bħala wieħed mill-Welsh Guards. Mill-ewwel 2003 l-amministrazzjoni tal-gvern kienet qed tagħti s-support lill-Amerika fejn l-Ingliżi ġew bit-task li jinvadaw l-Iraq minn naħa t'isfel u l-Amerikani jduru u jinvadaw minn fuq. Mark qalilna kif għadda żmien ta' servizz militari wkoll fil-Bosnja fejn għalkemm ma kienx attiv fil-gwerra u esperjenzi l-effetti li jiġu wara kull konflitt imdemmi. Għal-volja ma kienx servizz attiv fis-sens tal-kelma ma kontx qiegħed niġġieled gwerra. Konna qegħdin hemm u rajt il-post-war tan-91 jiena niftakar li Malta laqgħet ċeba' tfal minn Bosnja u Kosovo meta kienu qegħdin jiġġieldu bejniethom. Il-gwerra fl-Iraq fl-2003 ħallitlu bosta memorji koroħ. Fil-waqt li kien hemm bosta drabi fejn il-balal ma laqtuhx biżbrix, l-iktar ħaġa li jibqa' jiftakar kien meta ma rnexxilhomx jisalvaw mara milli tiġi maqtula minn żewġa stess. Huwa rrakkonta l-istorja qisu l-bieraħ. Kien hemm periklu li wieħed mill-bullets tagħna tolqot lilu tgħaddi minn ġo fih u tolqot in-nies ta' familja li kienu hemm jissapportjaw d-deċiżjoni. Allura ma stajniex nisparaw. Ma kienx hemm clear shot. Hemm hu spara, u spara. U għalija ta' tifel ta' 18 sena dik kienet l-ewwel esperjenza trauma li rajt. U tiftakara fid-dettall voldiri ta' issa qed nitkellmu qed iġġib is-senses lura, qed inxomm li qegħdin hemm. U ta' 18 sena dik hija xi ħaġa naħseb jiena tibqa' imprintjata fuq moħħok lile. B'dawn l-esperjenzi fuq moħħu saħaq kif dawn waslu għal kundizzjoni traumatika imsejħa PTSD li saħansitra waslitu biex itemm is-servizz tiegħu mal-Armata. Minkejja dan huwa jgħid li huwa kien lest biex imur jiġġieled fi gwerra. Il-gwerra tal-Iraq eżatt kif għaddejt mill-basic training tiegħi. Faqqat voldiri we knew what we were going in for, voldiri kont lest apparti li ma jaqbdux jibbatu tifel ta' 17 sena, 18 sena mingħajr ma jurihom 4 videos minn tal-passat. Ġifieri tkun well prepared, imma is-sensitività tal-persuna meta jara tibqa' effett. Wara sensiela tal-jili bl-arqat, wara li moħħu baqa' jgħix l-agħar esperjenzi tal-gwerra, fl-aħħar 4 snin Mark saħaq li sab għajnuna kbira mis-servizzi tas-saħħa mentali f'pajjiżna, tant li llum għeleb għal kollox din il-kundizzjoni. Illum huwa jgħix ħajja normali kemm bħala persuna attiva fl-isport tal-boxing f'pajjiżna kif ukoll bħala raġel tal-familja.